Determinazzjoni, lealtà. Din it-tema magħżula mill-kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Sharon Gooder. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li bħala ġurnalist Gooder wettaq xogħol siewi ferm u issa qed jagħmel pass ieħor. Il-Prim Ministru se jaħdan bħala l-ewwel pass f'karriera brillanti. Il-Prim Ministru Muscat qal li jinsab kuntent li Gooder qed jagħmel ħafna mill-kampanja tiegħu fost in-nies fejn qiegħed idur id-djar, jitkellem u jisma' lin-nies. Dak li għamilt qabel it-tnedija tal-lum ser inkompli nagħmlu mhux biss sa qabel id-data tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, imma wkoll naspira li nagħmlu wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jiġifieri li nżomm il-kuntatt kontinu man-nies. Għalli din hija l-prijorità numru wieħed li nżommu l-kuntatt regolari man-nies għaliex aħna wara kollox biex nagħmlu l-politika tan-nies, biex inkunu l-politiċi tal-poplu Maltu Bawċi, irridu kontinwament nżommu il-kuntatt man-nies. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lin-nies biex jiftakru x'għamel diġà dan il-Gvern u ħeġġeġ lil kulħadd biex fl-24 ta' Mejju in-nies toħroġ tivvota għall Partit Laburista. Min-naħa tiegħu Gooder irringrazzja lil dawk kollha li attendew it-tnedija tal-kampanja tiegħu. Spjega li t-tema magħżula minnu tirrifletti dak li hu, determinat f'xogħlu u leali bla kundizzjoni lejn il-Partit Laburista u l-poplu Malti. Sostna li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali u morali tiegħu għaliex jemmen fil-valur tax-xogħol u l-inklużjoni soċjali fost oħrajn. Gooder tenna li jemmen fl-Ewropa tal-opportunitajiet u mhux tal-awsterità u biħsibu jaħdem għal Ewropa soċjali. Huwa ringrazzja lill-Prim Ministru li taħ l-opportunità li minn ġurnalist tal-poplu isir politikant tal-poplu.